mill-iktar nies li timpressjonani. Il-kuraġġ li għandha, l-indipendenza li għandha hija inkredibbli. Inkredibbli. Apparti li hija tfajla ħelwa, ġifieri tħu pjaċir magħha għandha karattru tal-ġen, Kristin. Avvolja ma naqblux għax iffissata f'Bon Jovi, iffissata. Miegħi għandi l-imam ukoll nixtieq l-ewwel ħaġa ngħidlek grazzi għaliex kull sena imam tkunu hawnhekk il-komunità kollha, tkunu qegħdin issajru għal kulħadd. L-ewwel ħaġa grazzi tal-ikel vera tajjeb. Imma tamlu minn qalbkom u dik hija l-isbaħ ħaġa. Mela għax huwa meta hemm xogħol volontarjat għall-umanità dejjem nagħmlu xogħol minn qalb tagħna huwa importanti għax dak li joħroġ minn qalb huwa jod iktar għax aħna l-motto tagħna huwa imħabba għal kulħadd u mubeda għal ħadd. U meta hemm imħabba hemm għandu jkun kompassjoni u meta hemm kompassjoni hemm ukoll ħanina. U aħna meta naħdmu għall-umanità, naħdmu b'kompassjoni, bl-imħabba u ħanina sħiħa. Grazzi ħafna kemm xi ħaġa sabiħa illi ir-reliġjonijiet ukoll